Ma nistax nemmen jiġri għalija hija inkredibbli. Il-fader ma marx għan-norm il-lowil biex jiprofa jikkonverti jom jew biex jiprofa. Mar jagħmel diskors illi fih qal, di importanti li mhux qal, qal illi da qed jiżra żerrija lil quddiem se tagħti l-frott. Qed jiżra mibeda, fader. Taf x'inhu l-frott? Il-frott! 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 Tal-mibeda! Ta' norma l-ewwel huwa dan ħuna dan ir-raġel illi jinqatel għax iswed. Inqatel għax iswed. Inqatel le mhux qed ngħid li qatlu l-ewwel, imma qas qed ngħid qas għandax taqsam. Qed ngħid illi jekk noqogħdu nimlew in-nies bil-paroli li qed ngħidu anke fuq is-social media, inkluż in-nies tal-ewwel, inkluż l-ewwel innifsu. Il-frott, fader, li għattinna li sen gawdu, u għadan il-raġel. Illa għatluħa ġizlet. Illa għatluħa ġizlet. U għaw rritna mela ċara, unija. Rritna mela ċara. Illa għetin semmiħ. Ok. Għetin semmiħ. Naflijem zew soldati akkużati, pero rritnajt illi l-maġġoranza ta' soldati u manis illi jħobbuhom l-immigranti, isalvawhom. Jissugraw ħajjithom. Imbagħad jibqgħu jseguhom, jibqgħu jrabbu tfal tagħhom, jħallsulhom l-iskola, il-ħwejjeġ, eċċetera. U ta' dan irringrazzja lis-suldati Maltin. Fader, dal-paroli u tiġra f'pajjiż oħra iwassal għal dal-affarijiet. Lin-nies jibqatlu. Mela, mela, inti għandek ritratt ta' iswed. U jiena ġibtlek ukoll ritratt ta' iswed. Ġibela inti ġiġa taf li jiena razzist m'iniex, però saqsejt mis-soqsija tajba. Allura minn tant nies, għaliex il-karru tal-ewwel tlajt. Li ma tlajtux eżatt, għax kifet lilkom diġà u mhux sa joħroġ għall elezzjoni kbira dak. U mhux sa joħroġ dak. Mela dik kwa issa it-tieni. Mill-affarijiet kollha li jgħid imbilli mhux. Ħanejle intom hawn ġibt iġibu ħafna politikanti hawn. U daw jitkellmu u hekk. Jiena inti taħseb illi wieħed illi jibdilek diskors jibda bil-Malti, jaqleb għall-Ingliż, kultant jgħid xi kelma bit-Taljan. Sewa, dak meta taraħ, titbissem ta'. Daħseb li dak semmaj meta taraħ. Tabbanduna r-razzizmu għax xejn kemm mhux għandek. Ħanejlek, mela ew li għandu, taf x'ħanejlek x'differenza għandu normal l-ewwel mill-politiki l-oħrajn. Il-politiku l-oħrajn jgħidu eżatt li f'stess affarijiet bħal normal l-ewwel. Imma l-permla idawruha bit-sokkor dak li jagħmlu għax normal l-ewwel. Mhuwiex. Jiena mhuwiex politika. Jien ma smajt. Id-dijiet tajt il-politiċi Maltin jitkellmu bħal normi l-ewwel, jiġifieri pereżempju. Le, l-prinċipju ħa ngħidlek, normi l-ewwel jaqbel mal-politika ta' Hitler. Taf x'għamel Hitler? Hitler qatel 6 miljun ludi. Qatel mhux veru, isma'hom. Din il-problema dawn in-nies ta' normi l-ewwel dawn laqas jemnu li qatel. Però jien għandi ritratti. Daw x'inhu ma' daw in-nies li hawn f'idejja. Daw morru Auschwitz. Morru postijiet oħra fejn kien hemm il-kampijiet ta' konċentrament. U tkunu tafu jekk da u da mhux lud biss qatel, qatel l-omosesswali, qatel il-ġipsis, qatel il-kull min b'xi mod ħada kontrih. Kien idaħħalhom ġoxxawer u jiggazzjahom. Fader, jowi jaqbel ma' din politika. U inti mor tajt illi qed jiżra żerrija li settina l-ħajja. Mela, jiena. Ta' x'kultant ma nifhimx xi jkun il-punt prova tagħmel. Kien quddiem in-Olmar l-ewwel li erba' pied il-bott minni. U qed lu hekk. Qed lu toqgħodx tgħid kontra s-suwed għax dak x'bijat Alla. Qed lu toqgħodx tgħid kontra l-lut għax dak x'bijat Alla. Issa jekk irid jitlaq. Dik waħda. U t-tieni il-gwerer dejjem huma rrakkuntati mill-rebbieħin. Ara taħseb illi l-Amerikani kienu bir-raġġiera għax qatlu dawk il-miljuni f'żewġ bombi f'Nagasaki u Hiroshima.
ftebti pataj. U għadhom joqtlu sissa. Għal-gwa, għasba, għaskollele, għadhom joqtlu sissa l-Amerikani. Sawa, inta għatrajtu dak il-film Clear and Present Danger ta' Harrison Ford. Għatrajtu? Mela, il-gvern Amerikan ivvinta gwerra. Konkludi, għaxirdu. Ivvinta gwerra. Biex jiena nipproteġi z-zaza. U x'kienet l-istorja l-vera? Sawa, għax kellu negozjant iġib il-kokaina mill-Kolombja. Biex ipattija lil-min qatlu, dik kienet uffinta gwerra l-Iraq, l-Amerikani. Qalu biex inġibu l-libertà għax hemm l-armi tad-distruzzjoni tal-massa. Imma l-vera raġuni kienet dawn iż-żej għax ix-xitan jidħol ġorru mill-boot. Qed tiġġustifikar Hitler fan. Le, jiena tiġġustifikar Hitler. Jiena tnejn li tneħżiha. Naqblu li hemm. Allura naqblu. Mela, ħankomplu niddiskutu kif qed intaraw id-diskussjoni żgur mhix se tbatti, anzi għadha titisħon aktar, u għalhekk nitlobkom biex tibqgħu magħna għaliex aħna ħnieqfu għal ftit u nerġgħu niġu lura dal-waqt. Tibqgħu hemm.